Kien diskors li ġab fit-tmiem ċelebrazzjonijiet tal-Partit Laburista tal-Festa ta' Jum il-Ħaddiem, diskors li parti minnu kien ikkonċentrat fuq id-dħul tad-divorzju responsabbli. Joseph Muscat tenna l-pożizzjoni tiegħu favur id-dħul tad-divorzju responsabbli għaliex dan huwa dritt ċivili ispirat mill-valuri Ewropej. Żmien it-teddit, żmien li nifirdu, spiċċa. Huwa żmien tal-għaqda, huwa żmien li nifhmu, huwa żmien tat-tolleranza. Joseph Muscat qal li l-Partit Laburista huwa d-dar naturali tal-familji Maltin u Għawċin u appella lil Prim Ministru Lorenz Gonzi biex fir-referendum ta' 28 ta' Mejju li ġej iħalli lin-nies fl-għażla libera illi jivvutaw skont il-kuxjenza tagħhom. U jien nħeġġeġ il-Prim Ministru għadek fil-ħin ejt lil min isegwi lill-Partit Nazzjonalista ejdilhom li mhumiex marbutin bil-pożizzjoni tal-partit, imma li kulħadd anke min-naħa tal-Partit Nazzjonalista jista' jivvota skont il-kuxjenza tiegħu tagħha. Meta kienet jitkellem fil-Ħamrun il-mexxej Laburista qal kemm hu diffiċli li d-divorzju responsabbli jidħol f'pajjiżna minħabba li l-establishment qed jaħdem kontra dan id-dritt ċivili. Ma dan ukoll għatenna l-konvinzjoni tiegħu li twemmin tiegħu favur id-drittijiet tal-minoranzi ser jibqa' jsostnih, anke jekk dan jista' jiswih il-voti. Anka jekk nibqa' waħdi, anka jekk inkun jien biss leħen solitarju ħankompli nitkellem dwar id-drittijiet soċjali, drittijiet kbar illi pajjiżna għandu bżonn jaħdem għalihom fis-snin li ġejjin.